Qegħdin hawnhekk quddiem il-fera tal-HSBC f'ta' Sliema, waħda mis-sitt ferat ta' dan il-bank lokali li ser ikunu qegħdin jingħalqu sa Marzu tas-sena d-dieħla. Din il-fera hija waħda mill-iktar ferat ta' dan il-bank li hija frekwentata mill-anzjani li jgħixu f'din il-lokalità. Barra din il-fera ħajkunu qegħdin jingħalqu wkoll il-ferat tan-Naxxar, Santa Venera, l-Imsida, Ħalluqa u Ħattart. Il-bank HSBC ħabbar ukoll il-fera fin-Nadur u x-Xarawdex ukoll si joffru servizzi mnaqqas bl-appuntament. L-istess il-fera fuq il-kampus tal-Università li se tkun qiegħda topera servizzi mnaqqas mit-30 ta' Ġunju li ġej. Il-kontijiet li kienu f'dawn il-ferat se jimxu fl-eqreb ferat. Id-deċiżjoni li jingħalqu sitt ferat tal-HSBC f'pajjiżna mistennija tħalli impatt fuq il-ħaddiema li biftehim mal-Union tal-Bankiera se jkunu offruti skemi ta' terminazzjoni tal-impjieg u rtirar kmieni. Jintlaqtu wkoll il-klijenti l-aktar dawk anzjani li kienu jirrikorru f'dawn il-ferat viċin id-djar tagħhom. Il-bank qal li d-deċiżjoni ttieħdet wara ħafna konsiderazzjonijiet bil-għaqal u skont l-imġieba dejjem tinbidel tal-klijenti. HSBC Malta qalet li l-għeluq tal-ferat qed isir skont id-deċiżjonijiet tal-grupp fuq livell internazzjonali immirati biex itejbu l-effettività organizzattiva u jnaqsu l-ispiża. Fix-xhur li għaddew dan il-bank iddeċieda li jkeċċi ma' 300,000 impjegat madwar id-dinja kollha. Dan minkejja l-sena li għaddiet l-istess bank għamel profitti globali ta' 7 biljun lira sterlingna. Meta l-HSBC ġie f'pajjiżna kien intqal li kienu se jiżdiedu l-impjiegi u kienu se jinħolqu opportunitajiet ta' xogħol għal Maltin barra minn xtutna. Il-beħ tal-Midmed Bank li l-HSBC lejn tmiem is-snin 90 kien ġab miegħu kontroversja qawwija b'ħafna jesprimu l-opinjoni li l-Midmed Bank kien imbieħ bi prezz baxx. Is-sena li għaddiet 11 tarbija ta' twelid kellhom jitpoġġew taħt trattament għaliex meta kienu fil-ġuf ommhom kienet tabbuża mid-droga. Dan ħareġ minn rapport dwar is-sitwazzjoni ta' droga f'pajjiżna ikkummissjonat mill-Maltese National Focal Point on Drugs and Drug Addiction fiħdan il-Ministeru tal-Edukazzjoni. Is-sena li għaddiet 1936 persuna għamlu użu minn għajnuna offruta b'rabta ma' abbuż ta' droga. 80% minnhom dipendenti fuq eroina, 11% fuq kokaina u 6% fuq kannabis. 15 il-mara tqila ingħataw għajnuna fuq dipendenza ta' droga li minnhom 2 korrew, 13 weldu trabi b'saħħithom u 11 tarbija tpoġġew fuq trattament. Il-kumpanija Where's Everybody li tmexxi numru ta' programmi fuq l-Istazzjon Nazzjonali hija wkoll partner fatt ta' produzzjonijiet mal-istess PBS. Dan qalu fil-Parlament il-Prim Ministru Lawrence Gonzi. Sa dan it-tant sar magħruf li kienu 8 l-okkażjonijiet li fihom il-PBS kera l-Outside Broadcasting Unit tal-Where's Everybody, anke jekk il-PBS għandu l-Outside Broadcasting Units tiegħu. Fl-2009 u l-2010 il-PBS ħallas lil Where's Everybody 30,000 euro għall-użu tal-Outside Broadcasting Unit ta' din il-kumpanija. Il-PBS fi kliem il-Ministru Kristina jikri Outside Broadcasting Unit biss meta jkollu bżonn faċilitajiet partikolari. Studju kummissjonat mill-Kummissjoni għall-Vjolenza Domestika wera kif 3% tan-nisa intervistati ma jifhmux eżatt x'inhi l-vjolenza domestika. Il-maġġoranza 93% bi vjolenza domestika jifhmu biss abbuż fiżiku, filwaqt li anqas 57% semmew speċifikament abbuż emozzjonali. Vera fil-fatt mill-abbużi kollha li teżisti, l-abbuż emozzjonali huwa l-iktar roli, però meta mbagħad saqsejna r-respondents għalihom għalikom xi tfisser il-vjolenza domestika għaluna bis-swat. Hi xi ħaġa fiżika li tidher li bliedem forsi raġel jew xi partner ta' daqqa tappon u forsi kellha bruż jew xi qata'. Però l-emozzjoni inti fil-fqija xi ħaġa hija sottili li ma tħossix mill-ewwel. L-abbuż sesswali jitqies bħala vjolenza domestika minn 20% biss tan-nisa intervistati, mill-maġġoranza jqisu li jkollhom x'jaqsmu mar-raġel jew il-partner tagħhom bħala obbligu fir-relazzjoni, anki jekk ma jkunux iridu. Numru żgħir ta' nisa saħansitra jemmnu li huwa id-dritt tar-raġel li jsawwat lill-mara meta ma ġġibx ruħha kif suppost. Ħarsa lejn il-prevalenza ta' tipi ta' vjolenza domestika turi li 23% għaddew minn abbuż emozzjonali, 12% minn abbuż fiżiku u 9% minn abbuż sesswali. Persentaġġ sostanzjali tan-nisa intervistati għadhom jesperjenzaw dawn l-abbużi sal-lum.
Figuri uffiċjali juru li huma biss 38% tan-nisa miż-żewġa li għandhom dħul finanzjarju, il-bqija jiddependu fuq ir-raġel u l-partner. Fattur li jpoġġi lin-nisa f'pożizzjoni aktar vulnerabbli meta jkun hemm il-vjolenza domestika. Imma inti l-fatt li l-meta se titlaq di ħarġet ħafna ċar fejn se mmur. Fil-fatt anke riċerka il-findings sibna li l-mara titlaq u mbagħad terġa' tmur. Kien hemm anke sa 5 darbiet tela mid-dar reġa' ġie reġa' mar. Niċċelebraw il-miliet permezz ta' diversità. Din hija tema ta' attività organizzata minn studenti li qed issegwu l-kors Intercultural Communications fl-Università ta' Malta. Bit-tema More Than Just Christmas l-istudenti qed iwasslu messaġġ li minkejja differenzi kulturali il-popli xorta jistgħu jkunu maqudin. Permezz ta' riċerka ikellu mużika differenti, l-istudenti jesabixxew diversi tradizzjonijiet minn pajjiżi bħall-Indja, il-Korea, l-Awstralja, l-Amerika, l-Irlanda, l-Afrika t'isfel u anke Malta.